nibżax mill-ħsara, Mulej, għax inti miegħi. F'dan is-sant ta' David, is-sant 23, il-Mulej bir-raj tiegħi huwa salm ta' kuraġġ kbir għalija. F'dan il-vers ma nibżax mill-ħsara, Mulej, għax inti miegħi, għandi esperjenza personali li għaddejt minnha ftit ta' xurilu. Qabadni l-virus tal-Covid u għamilt 4 ġimgħat ġo-d-dar, ma kontx naħseb li se ngħaddi minn din l-esperjenza xejn pjaċevoli, imma x'tagħmel. Bdejt naqta' qalbi li se nerġa' insib saħħti lura għax kont dejjem għajjena. Tajt qalbi. Bdejt ftit nara li nnifsi ma nistax nagħmel dak l-affarijiet li kont nagħmel qabel, insajjar, naħseb, ma stajtx. Kont nagħmel ftit meditazzjoni mal-Mulej. Bdejt naraf li l-Mulej għandu abbundanza kbira ta' mħabba lija. Bdejt ukoll dan iż-żmien indu it-tjieba u l-ħniena, il-ħlewwa ta' Ġesu, li żgur uritha minn dant missieru San Ġusepp. Dan iż-żmien tal-Covid, waqt li kont qed nagħmel din il-meditazzjoni, bdejt inħossni aktar f'sensija. Bdejt inħoss aktar xemm ġo qalbi. Bdejt inħossni isbaħ fil-qalb tiegħi. Bdejt ninduna b'dawk l-affarijiet li jferħuni u b'dawk l-affarijiet li taqluni wkoll. Dan hu r-raj tagħna li jaf b'ismi, jaf x'isimni. Naf li fis-salib tiegħi hemm Ġesu li sejjenni u r-raj tiegħi li qatt ma jgħejja jindukrani. Mulej, meta ġabulek quddiemek mara li nqabdet fil-fatt fl-adulterju, int ma kundannajtiex, iżda qedtilhom minn fostkom hu bla dnub jitfalaqu l-ewwel ġebla. Enni nħares aktar li nitrabu tajnejja milli lejn it-tibna tajnejn ħija.